Jiena bdejt nikteb meta kelli xi 16-il sena, dak iż-żmien kienet moda li xi ħadd ta' 16 jikteb. Ma jien mill-ewwel indunajt li dik ma kienx moda lija ridta tkun ħajti, il-kitba ridta tkun ħajti. Kelli ħafna ħolm, wħud minnhom ma seħħx, ma seħħew affett li qatt ma kont noħlomhom, pereżempju illi xogħol tiegħi jiġi tradott u ppubblikat barra. U dan kien grazzi għal fondi tal-Kunsill Malti għall-Arti. Għaliex dawn it-translation grants ix-xogħol tiegħi seta' jiġi tradott. U x-xogħol tiegħi ġew tradotti għal diversi lingwi, imma l-iktar xogħol importanti x'aktarx kien ġabra ta' poeżiji li ġiet ippubblikata is-Slovenja, u importanti il għaliex permezz tagħha dik infetħu bibien oħrajn għal pubblikazzjonijiet oħrajn.